Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Sit tal-ħajja, inti ħlaqtna u sejjaħtilna ngħixu l-ħajja fil-milja tagħha. Kull persuna hija rigal sagru li jirrifletti l-wiċċek. Mill-ewwel mumenti ta' reżistenza sal-aħħar nefs tal-vjaġġ tagħha fuq l-art. Illum nitolbuk il-grazzja li nirrikonoxxu u nipproteġu il-valur uniku u irripetibbli ta' kull persuna umana. Jalla nitalmu nilqgħu bla kundizzjonijiet il-ħajja, nieħdu ħsieb b'tenerezza il-fraġilità, nakkumpanjaw kull stadju tagħha b'rispett u niddefendu bil-kuraġġ il dawk li m'għandhomx vuċi. Aħfrilna Mulej, meta naqgħu fl-indifferenza jew fil-kultura tal-iskart, meta ma narawx fl-oħrajn xi ħadd li jistħoqlu l-imħabba. Għatina qalb ġdida dejjem lesta li tagħżel il-ħajja. U pari dejn ġenerużi li jipproteġuha b'ħidma konkreta. Għamel li l-Knisja tiegħek xhieda qawwija tal-Vanġelu tal-ħajja, dar miftuħa fejn kull ħajja tiġi ċċelebrata, fejn ħadd ma jħossu li l-oħrajn ma jridux u fejn id-dinjità tkun dejjem onorata u protetta. Mulej Ġesu, għamel li nħobbu l-ħajja kif tħobbha inti, bit-tenerezza, bil-fedeltà, bl-għotja tiegħek innifsek. Jalla nħabbru bil-kliem u bl-emir li kull ħajja umana jixir ila d-don sħiħ tagħna nfusna. Amen.